Hello. Il-Profs Bernardi hawnhekk. Hija l-kirurgu li tant jindelikat li anke nemusa n-opera. Qed qattarli. Le mhux kif qed taħseb inti. Qed qattarli xi pipe bil-kċina. Ejja malaj please. Grazzi ħafna. Min hemm? Min hemm? Għaddi, itla, itla. Xandu. Deki. Għasek bis? Ija, mit-tewro, plis. Mit-tewro tal-li għamiltek? Il-kirurgu. Kamil darba ġajta għandek għamilt. Uħat li mit-tewro. Ajaj. L-ilma, diġa tkellimna ħafna fuqu, però peress li s-suġġett huwa vast ħafna, iddeċidejna l-lum se nkomplu nitkellmu fuqu. U għalhekk se nibdew billi nitkellmu dwar il-water heaters. Imma qabel xejn ngħidu flimkien nara storja!